Il-Gvern talab l-approvazzjoni tal-Unjoni Ewropea biex jinjetta s-somma ta' 78 miljun euro fl-Air Malta bħala parti mill-pjan ta' ristrutturar u qed jistenna r-risposta tal-Kummissjoni Ewropea dwar dan il-pjan il-ġimgħa d-dieħla. L-impenn tal-Gvern li qed jagħmel minn kollox biex il-linja nazzjonali tal-ajru terġa' tqum fuq saqajja u tagħmel il-profitt iddomina konferenza tal-aħbarijiet li matula l-Air Malta ta' rendikont tas-sena finanzjarja li għalqet f'Marzu li għadda. Sena li matula l-kumpanija tilfet b'kollox 35 miljun euro. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet li għalija kien preżenti l-Ministru tal-Finanzi, l-Ekonomija u l-Investiment Tonio Fenek tħabbar li l-Gvern xtara l-proprjetà tal-linja nazzjonali, inkluż il-kwartieri tagħha f'Ħalluqa. Dan minn barra l-lokanda ta' Selmun u l-bini f'Pembroke għal valur ta' 66 miljun euro. Il-Gvern huwa kommess lejn il-pjan ta' ristrutturar anki bl-investiment kbir illi qed jipproġetta li jagħmel f'dan l-4 snin li ġejjin fejn effettivament il-Gvern se jkun qiegħed jinvesti mal-130 miljun f'terminu ta' kapital fil-kumpanija biex tkun tista' twettaq kemm il-pjan ta' ristrutturar kif ukoll l-investiment li hemm bżonn isir biex il-kumpanija tkompli issostni l-operazzjoni tagħha fis-snin li ġejjin kif ukoll bix-xiri tal-proprjetà li huwa parti mid-deal li fl-aħħar mill-aħħar sa jwassal biex il-Gvern ikun qiegħed jinvesti mal-200 miljun euro f'din il-kumpanija. Pass importanti fir-ristrutturar tal-Air Malta sostna l-kap eżekuttiv Peter Davis u li tinbidel il-kultura li fiha jaħdmu l-ħaddiema tal-Air Malta u kien għalhekk li l-linja nazzjonali bijat il-biċċa l-kbira tal-art fejn bħalissa għandha l-uffiċini ħlief għal żona żgħira fejn se jinbnew l-uffiċini l-ġodda. L-iskop, il-turnaround strategy ta' kumpanija li imbidlu il-kultura ta' kif naħdmu. Ma ħanix qed nitkellmu biss fuq l-uffiċini, qed nitkellmu fuq il-working practices li ovvjament daw ġew negozjati wkoll mal-union permezz ta' dawn l-iskemi li se noħorġu. Il-negozjati tal-union kienu li kemm fuq l-iskemi u anki fuq il-working practices. Issa parti minn dal-transformazzjoni huwa li jkollna spazji fejn kun nżidu l-komunikazzjoni bej il-ħaddiema. Il-Ministru Tonio Fenek ħabbar li hemm diġà 370 ħaddiem li applikaw għall-iskemi tal-irtirar kmieni u volontarji u 66 applikaw għal xogħol alternattiv mas settur pubbliku. Ir-riżultati finanzjarji juru li fi 12 xahar bejn April 2010 u Marzu 2011 l-Air Malta tilfet 35 miljun euro li jfisser 12 miljun aktar fuq is-sena ta' qabel. Żieda li tirrifletti n-nefqa ta' 10 miljun euro aktar fuq il-fuel minħabba żieda fil-prezz internazzjonali taż-żejt. Ingħataw ukoll id-dettalji finanzjarji ta' 6 xhur bejn April u Settembru li għadda li matulhom l-Air Malta nefqet 10 miljun euro aktar fuq fuels u dan fisser li f'dawn is-6 xhur il-kumpanija tilfet 9 miljun euro. Dan it-telfu 6 miljuni anqas mill-istess perjodu sena qabel u kieku ma kienx hemm iżida fil-prezz tal-fuels l-Air Malta kienet tagħmel profitt ta' miljun euro. Il-mira tal-Air Malta u tal-Gvern hi li bir-ristrutturar il-linja nazzjonali fl-2014 tqum fuq saqajja u sena wara tibda tagħmel profitt.